Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li jrid itella 5 siġġiet fil-Parlament Ewropew. Delija qal dan lil partitarji nazzjonalisti meta indirizza attività politika fil-Vura. Kull siġġu illi neleġġu 2, 3, 4 aw min irid 5. Adrian Delija tilifa diversi drabi. Fatt ta' mumenti isteriċi qal li l-Partit Nazzjonalista huwa kburi u ħadd m'għandu biex ħamrilna wiċċna. Delija kburi wkoll bl-Europarlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola, David Casa u Francis Zamidimek li f'dawn l-aħħar 5 snin ħadmu kontra Malta fl-istituzzjonijiet Ewropej. Il-partit tagħna, il-Partit Nazzjonalista, u aħna ma nistħux u qatt ma biddilna isimna u ħadd m'għandu biex iħamrilna wiċċna. Aħna kburin! Iżda Delija qal li huma l-Europarlamentari Laburisti li jaħdmu kontra Malta. Vot lill-MPs soċjalisti huwa vot kontra pajjiżna. Vot lill-MPs tal-Partit Nazzjonalista huwa vot favur pajjiżna. Waqt l-attività, ħadd mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ma tkellem dwar il-viżjoni tiegħu għal Malta u l-ħidma li jaspiraw li u jekk jiġu eletti fil-Parlament Ewropew. Iżda spikkaw l-insulti u t-tajjir lejn il-Prim Ministru Joseph Muscat. Bl-Europarlamentari Nazzjonalista Francis Zamidimek infexxi għajar lill-Prim Ministru Kodard. Dak huwa xi jagħmel min ikun Kodard u jiena lill-Prim Ministru ngħidlu kemm tapplika għalik kemm int Kodard. Waqt l-attività, Adrian Delija ma lissinx kelma dwar id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina li ġie kkundannat fil-qorti talli qabbad 3 ħaddiema tal-gvern biex jagħmlu xogħol privat fil-gażin tal-Partit Nazzjonalista taż-Żurriq u ġelhom jiffirmaw id-dikjarazzjoni falsa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.